Persuni li jingħaqdu f'unjoni ċivili jew żwieġ mhux se jkollhom japplikaw għall-lotja ta' żwieġ. Dan għaliex minn issa wara li jiżżewġu il-koppji se jirċievu ittra sabiex jagħtu d-dettalji għal dan il-benefiċċju. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia spjega li qabel koppja kellha timla l-formola ta' żwieġ u tibagħta fl-uffiċċju distrettwali. Però minn issa permezz ta' ittra se jkun id-dipartiment li jkuntattja l-koppji li jiżżewġu skont l-informazzjoni li dan jirċievi mir-Reġistru Pubbliku. Fl-ittra se jintalbu d-dettalji meħtieġa bħal numru bankarju u jekk ikunx hemm bdil tal-kunjom. Il-koppja tkun tista' tgħaddi dawn id-dettalji online jew fl-uffiċċju distrettwali. Dan parti mill-ħidma ta' simplifikazzjoni ta' proċessi kif spjega l-Ministru Farrugia. Mhux se nifqu hawnhekk fil-fatt matul din is-sena hemm il-ħsieb li jkun hemm żewġ proċessi ta' simplifikazzjonijiet oħrajn. Matul is-sena d-dieħla hemm numru diġà elenkati ta' bidliet li se jsiru li nagħmlu l-ħajja iktar faċli għaċ-ċittadini u inqas ħin ta' proċeduri u proċessi għall-impjegati fid-Dipartiment. Ir-rata tal-għotja ta' żwieġ bħalissa hija ta' €271.04 u biex wieħed ikun intitolat irid ikollu 26 kontribuzzjoni qabel id-data tat-tieġ. Il-Ministru Farrugia innota li fl-2012 kien hemm 3361 talba l-għotja ta' żwieġ, filwaqt li s-sena li għaddiet it-talbiet kienu 2961. Bin-nefqa totali tlaħħaq kważi 863,000 fl-2012 u kważi 780,000 is-sena li għaddiet.